Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Dak żvelat fl-aħħar ġimgħat minn One News dwar il-pjan biex jitqaċċad is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Michael Piccinino ġie konfermat mis-sorsi tal-Gazzetta tal-Partit Laburista kulħadd. Il-pjan hu li dan jinbidel wara l-elezzjoni għall Parlament Ewropew fit-8 ta' Ġunju li ġej. Il-kulħadd irrapportat li fil-Partit Nazzjonalista hemm ħsieb minn dawk magħrufin bħala il-Blue Heroes biex jidħol xi ħadd li hu aktar minn tagħhom. Dawn għadhom ma qatgħux qalbhom mill-eks deputata Marta Sportelli li llum tokkupa il-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ. L-eks deputat nazzjonalista Claudio Grech li qed jibqa' jipprova jiġbed l-isbak qed isostni u jħeġġeġ favur l-għażla ta' Portelli waqt li bħas-soltu meta tinkiteb xi ħaġa dwaru Piccinino ħareġ fuq il-midja soċjali jiġħad l-aħbar billi ipprova jagħti l-impressjoni li mhux minnu anke kittanta jirredikola dak żvelat sorsi fid-Dar Ċentrali li tkellmu mal-kulħadd jafu li s-sitwazzjoni hi differenti. Il-Gazzetta qalet li x-xufier ta' Bernard Grech u qrib ħafna ta' Portelli u wara dak li ġie żvelat minn One News l-ispekulazzjoni ma qatgħetx xejn fid-Dar Ċentrali intqal ukoll li fl-aħħar jiem saru laqgħat fis-Siġġiewi li setu kienu marbuta ma' dan. Deputati tal-establishment bħal Carol Aquilina u Beppe Fenekadami ftit li xejn jirrikonoxxu l-awtorità tas-Segretarju Ġenerali avolja għandu dik li meqjusa bħala t-tieni l-aktar kariga importanti fil-partit huma qed iwaħħlu fl-istess Piccinino għal fatt li għadhom ma ġewx sottomessi lill-Kummissjoni Elettorali ir-rapporti awditjati tal-kontijiet finanzjarji u dawk tal-ġbir, kwistjoni li issa hemm kawża legali dwarha li nfetħet mill-kandidat tal-Partit Laburista Daniel Attard u Marija Saravella Gafa. Il-Kap Nazzjonalista gideb sfaċċatament meta ġie mistoqsi dwar dan u dejjem qal li se jkun qed jippreżenta dawn id-dokumenti waqt li ġab diversi skużi minkejja dan kemm ilu imexxi lill-Partit Nazzjonalista mill-2020 għadu qatt m'għamel dan.